Għaqdiet volontari li jaħdmu u jwettqu inizjattivi b'risq il-komunità Awċija se jkunu tigawdu minn skema b'investiment ta' 120,000 euro li jfisser żieda ta' 20% fuq is-sena li għaddiet. Ħabbar dan il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri f'konferenza tal-aħbarijiet fejn spjega kif lan wara din l-iskema u li jsaħħu oqsma soċjali, kulturali u ekoloġiċi f'Għawdex. Spjega kif se jkunu bosta ta' volontira Awċin li jgawdu minn din l-iskema. Għedin namlu ħsab biex inkomplu nsostnu l-NGOs u l-volontarjat ġewwa l-Gżira ta' Għawdex anke f'dan iż-żmien li huwa pjuttost diffiċli mod speċjali meta l-istess NGOs tagħna huma ristretti milli jagħmlu attivitajiet li jkunu jistgħu propri jagħmlu fundraising bih. U għaldaqstant il-Gvern iħoss li huwa obbligat li jgħin lill-NGOs tagħna sabiex ikunu jistgħu jibqgħu għaddejjin bil-ħidma importanti tagħhom. Waqt l-istess attività 10 qdiet volontari nataw l-allokazzjoni finanzjarja li benefikaw għalija fl-iskema tas-sena li għaddiet, fejn bil-fondi li se jgawdu minnhom se jkunu jistgħu iwettqu l-inizjattivi tagħhom din is-sena. L-qdiet volontari li gawdew huma Gozo SPCA ta' Ċangura, Folk Group San Lawrenz, l-Oratorju Don Bosco, Malta Cadet Corps, Diden and Razzett Inspire, Għaqda ħbieb tal-Presepju Għawdex Malta, sezzjoni Għajnsile, il-Kamra tal-Kummerċ Awċija, Soċjetà Mużikali Santa Margherita, Happy Parenting Malta u l-Għaqda Mużikali San Girgor ta' Kerċem.